Bħalissa fl-Island Sanctuary f'Marsaxlok hemm aktar minn 100 kelb. Iżda mhux l-annimali kollha f'pajjiżna huma xxurtjati biżżejjed biex jinżammu f'kundizzjoni tajba. Dan il-punt qajjem il-volontiera tal-Island Sanctuary waqt żjara li għamel il-mexxej laburista Joseph Muscat it-tnejn wara nofsinhar f'dan is-santwarju. Xorta hemm ħafna problemi hemm barra. Li ifhimni aħna t-telefons tagħna għaddejjin kważi 24 hours. Min sab kelb imtajjar fejn se jmur bih, min sab qattus imtajjar fejn se jmur bih. Jiġifieri għad hemm xi jsir. Għad hemm ħafna xi jsir. L-iktar problema li naffaċċaw hija l-enforcement. Għandna bżonn ħafna enforcement. Il-mexxej laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid jindirizza din is-sitwazzjoni billi jaħtar kummissarju għad-drittijiet tal-annimali. Li ħankunu qegħdin naħtru kemm il-darba nagħtaw il-fiduċja bħala gvern ġdid kummissarju għad-drittijiet tal-annimali li dal-kummissarju il-persuna jkollha il-dmir illi l-ewwel qed tmexxi l qudiem kampanji regolari favur id-drittijiet tal-annimali u ta' edukazzjoni. It-tieni nett illi tara issues bħal dawn illi jiġu regularly upheld, ġifiri kull darba jkun hemm persuna uffiċċju illi tmexxi l-qudiem din l-issue, kif ukoll illi tara u tipproponi lill-gvern anke permezz ta' kunsill tal-persuni kollha tal-għaqdiet kollha f'dan il-qasam sabiex intejbu l-liġijiet tagħna. Il-mexxej laburista tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li jkun hemm pieni ħorox kontra l-moħqrija tal-annimali filwaqt li jiżdiedu l-kampanji edukattivi f'dan il-qasam. Jakkumpanjaw lill-mexxej laburista tul din iż-żjara kien hemm il-kandidati Gino Kawki, Joe Cilia u Ivan Buttigieg.